Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika għat minn ġimgħat li ġejjin dwar regolamenti ġodda marbuta mal-ħruġ ta' permessi ambjentali. Dawn ir-regolamenti proposti huma l-ewwel ta' xorta tagħhom minn mindu ġew stabbiliti l-ewwel liġijiet ambjentali f'Malta 30 sena ilu. Dan tħabbar f'laqgħa ta' informazzjoni mal-midja mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA flimkien mal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli. Intqal li dawn ir-regolamenti li jinkludu diversi setturi fosthom l-immaniġġjar tal-iskart, il-biodiversità u l-industrija jipprovdu qafas ambjentali li jistabbilixxi l-limiti u jservu bħala gwida għall-ERA biex tirregola kwalunkwe attività, operat jew proġett li jista' jkollu impatt fuq l-ambjent. Ir-regolamenti l-ġodda jikkategorizzaw l-applikazzjonijiet li jaslu għand l-ERA skont ir-riskju ambjentali u li jiddeterminaw li ma proċessi għandhom jiġu applikati sabiex tiġi proċessata l-applikazzjoni. L-iskadenza ta' żmien ivarja bejn 15-il ġurnata sa 270 ġurnata għal permessi ambjentali aktar komplessi. Intant, proġetti li diġà huma stabbiliti għandhom ukoll l-obbligu li jdaħħlu l-applikazzjonijiet tagħhom fi żmien 6 xhur midħul fis-seħħ ta' dawn ir-regolamenti. Il-Kap Eżekuttiv tal-ERA Kevin Murchie għatenna li fil-waqt li bekk il-permessi se jkunu disponibbli online se tkun qed tiżdied l-effiċjenza fejn jitlu proċessi ta' applikazzjonijiet. Ħajkollna liġi waħda li qed tistipola il-requirements ta' permessi għall-attivitajiet varji, attivitajiet differenti ġo post wieħed. U fl-istess regolamenti qegħdin ukoll nirregolaw il-proċedura li bija ser nimxu biex dawn l-applikazzjonijiet ikunu proċessati, qed nistipulaw ukoll iż-żmien li għandu jittieħed mill-awtorità stess sabiex tipproċessa dawn l-applikazzjonijiet. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli sostniet li dawn ir-regolamenti huma ambizzjużi, però joħolqu bilanċ bejn it-trasparenza, iktar protezzjoni ambjentali u opportunità biex in-nies jgħaddu l-opinjonijiet tagħhom dwar operati li għaddejjin madwar Malta u Għawdex. L-ikbar bidla n-nies ser tkun li qegħdin nagħtu aċċess ikbar lin-nies li jkunu parteċipi f'konsultazzjoni pubblika fuq ċertu operat li jkun jirrikjedi permess ambjentali u allura il-pubbliku jkollu iktar aċċess għall-ġustizzja u fl-istess ħin qegħdin naraw li jidħlu kriterji ambjentali għal permessi ambjentali fuq operat li forsi sal-lum il-ġurnata ma kienx qed jintalab li jkun qed jimxi ma' ċertu kriterji ambjentali.